F'wieħed mis-sulari taħt l-art tal-Isptar Mater Dei hemm id-Dipartiment tal-Medical Records li f'20 ta' swali għandu rekord mediku ta' madwar 600,000 pazjent. Il-ħadima f'dan id-dipartiment jieħdu ħsieb iż-żamma ta' kull rekord mediku ta' kull pazjent li jirfes l-adba tal-isptar, kemm jekk Malti Awċi jew turist, tarbija jew anzjan. F'dan id-dipartiment jitlu joħorġu mal-5,000 file kuljum, medja ta' 90,000 kull xahar. Margaret Baldacchino Cefaj, Quality Service Officer ta' Dipartiment, spiegat li ta' kuljum jaħdmu b'sinerġija ma' ċentri tas saħħa mal-Isptar ta' Għawdex u ma' Residenza San Vincenz de Paul fost l-oħrajn. Għandna sistema li aħna wkoll nipprintjaw l-appuntamenti tal-health centers. Il-health centers mhux ma jieħdux il-files kollha tagħna, imma minnhom appuntamenti li jittieħdu x'anke jsiru operations ġol health centers, wara dak irdu nisuppluxxuhom aħna bil-files. Min barra żama tal-files li jinkludu kull informazzjoni medika tal-pazjent, inkluż riżultati ta' testijiet diversi, il-50 ħaddiem fid-dipartiment jieħdu ħsieb ukoll l-istampar tal-appuntamenti kollha tal-outpatients biex meta l-pazjent imur l-isptar isib l-informazzjoni kollha lesta. Waqt żjara fil-Medical Records, id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li dan ix-xogħol minn wara l-kwinti huwa kruċjali biex l-operat fl-isptar jibqa' dej b'mod effiċjenti u l-pazjent ikun moqdi bl-aħjar mod. Importanti għax kull pazjent li jidħol kemm inpatient, kif ukoll outpatients, kif ukoll fl-emerġenza f'Mater Dei u ġo għall-ċentri tas-saħħa jrid ikollu l-istorja kollha tiegħu kompluta u ppreżentata għand it-tabib biex ikun jista' jtieħ il-kura li għandu bżonn. U Baldacchino Cefaj tenniet li fajl huwa pazjent u għaldaqstant l-organizzazzjoni fid-dipartiment hija priorità. Il-fajl huwa pazjent. Ġifieri lura ovvjament irdu nieħdu ħsiebu u nippreparaw biex kif ovvjament jiġi l-bżonn ta' dak il-fajl jinstab nkun nistgħu ngħadduhom għall-klinika fejn għandhom bżonn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.